Permezz ta' skema mħabbra riċentament dawk li xtraw jew għadhom se jixtru proprjetà li hi ambjentalment sostenibbli jistgħu jgawdu minn għotja sa massimu ta' 9,000 euro. Din l-iskema hi fost sensiela ta' miżuri meħuda biex togħla l-kwalità tal-bini f'pajjiżna biex fost l-oħrajn ikun aktar effiċjenti fil-konsum tal-enerġija. Aktar dwar dan tkellimna mal-perit Matthew De Giorgio li hu l-kap uffiċjali f'ħdan l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni il-BCA li qed tamministra din l-iskema. De Giorgio spjegalna xi jfisser meta jingħad li proprjetà hi ambjentalment sostenibbli. Meta ngħidlu binja sostenibbli b'mod ambjentali qegħdin ngħidu ġifieri l-binja tkun l-ewwel nett tkun ħafna drabi iżjed konda biex tgħix fiha. Ġifieri binja li ħadd tkun insulated għandha insulazzjoni tajba ma tisħonx iżejjed fis-sajf, ma tkunx kisħa ħafna fix-xitwa ġifieri tkun iżjed konda. Ovvjament imbagħad għandek il-benefiċċju li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jiġu inqas għax tuża inqas enerġija. Għaldaqstant din l-iskema tinċentiva dan it-tip ta' bini u taqsam lotijiet mogħtija fuq perjodu ta' 3 snin fuq żewġ livelli. Il-massimu ġifieri 3,000 euro fis-sena għal 3 snin se jingħataw lil dawk il-binjiet li jkunu konsidrati bħala net zero. Fisser li l-binja trid tiġġenera iżjed enerġija jew daqs jew iżjed enerġija minn dak li tikkonsma. Issa biex inkunu nafu kemm qiegħda tuża enerġija nużaw l-Energy Performance Certificate, iċ-ċertifikat ta' rendiment fl-enerġija li dan ħafna drabi isir meta proprjetà qiegħda tinbih. Binjiet li ma jkwalifikawx għal din lotja jistgħu jibbenefikaw għal lotja ta' 1,500 euro kull sena għal total ta' 4,500 euro. F'dan il-livell irid jilħaq 20% aħjar minn dak li huwa rikjest fil-liġi. Il-binjiet kollha li jinbnew f'Malta jridu jilħqu ċertu livell u din proprjetà trid tilħaq 20% aħjar minn hekk u tkun eligibbli. De Giorgio spjegalna li biex binja tikkwalifika din l-iskema għandu jiġi ppreżentat ċertifikat tal-enerġija li jkun sar wara li nbniet il-binja jew kif inhu magħruf aħjar bħala acid-based. Biex wieħed japplika għal din l-lotja għandu jippreżenta dan iċ-ċertifikat li jsir mill-bejjieħ u li għandu jiġi ppreżentat flimkien mal-kuntratt tal-beħ u mhux il-konvenju flimkien mad-dettalji tal-applikant fuq is-sit bca.gov.mt.